Mela, aħna bħala UHM qed naraw li dan il-budget qiegħed jindirizza l-familja, ix-xogħol u l-anzjani. Fejn tidħol id-dejn pubbliku u d-deficit. Qed ngħidu l-importanti li nimplementaw dak li qegħdin ngħidu fil-budget u allura nżommu kemm id-dejn pubbliku u kemm ukoll id-deficit taħt kontroll. Fejn jidħol l-ambjent. Sa issa ħanajtek għaliex il-budget tidħol daqsxejn iżjed fid-dettall mill-initial reaction tiegħek. Qed ngħidu isma' ma rajniex dak li konna qed nistennew bħala inċentivi tal-eco reduction, etc. U fejn tidħol il-maternity leave konna qed nippretendu li llum tidħol fis-seħħ il-maternity leave u mhux kif qed naħsbu li issa qed ngħidu ħanistudjaw jew xi ħaġa hekk. Bla dubju ta' xejn fuq nota pożittiva bħala UHM kuntenti li l-Gvern aċċetta l-proposta tagħna fuq l-Active Labour Market Policy u qed nisimgħu fil-budget li din sa tkun varata fil-MCSD, fil-livell ta' MCSD biex flimkien mal-imsieħba l-oħra soċjali nkomplu niddiskutuha u nfasslu pjan fuq livell nazzjonali fuq medda ta' 10 snin biex nkun nistgħu nindirizzaw u ninċentivaw iktar inklużjoni ta' ħaddiema lejn id-dinja tax-xogħol.